Thinking is a rather important aspect which we tend to neglect completely. Il-Professur Edward de Bono, l-akkamediku u t-tabib Malti li rnexxielu joriġina t-terminu ta' ħsieb laterali, miet l-erba' fl-għaxija fl-età ta' 88 sena. Bil-ħidma tiegħu il-professur kiseb fama internazzjonali u kien punt ta' referenza dwar il-ħsieb kreattiv u b'mod partikolari il-mod kif jorganizza l-informazzjoni il-moħħ. Tul ħajtu de Bono ħadem fuq kollezzjoni kbira ta' kodba li tammonta għal madwar 85 ktieb li wħud minnhom kienu tradotti f'46 lingwa fil-waqt li t-tagħlim tiegħu dar mal-erba' tad-dinja. B'mod speċjali u ser jibqa' magħruf għall-ktieb The Mechanism of Mind. Il-professur saħansitra kien nominat bħala wieħed fost 150 persuna oħra fid-dinja li l-aktar taw kontribuzzjoni effettiva għall-umanità. De Bono żviluppa l-moħħ influenti tiegħu f'diversi istituzzjonijiet akkademiċi fosthom l-Iskola ta' St. Edwards u mbagħad kompla l-istudji tiegħu fl-Università ta' Malta fejn gradwa bħala tabib. Barra minn xtutna l-professur kompla l-istudji tiegħu fl-Universitajiet rinomati ta' Oxford u Cambridge. L-aħbar tal-mewt tal-professur ispirat lil bosta biex jgħaddu messaġġ ta' tislima. Fosthom kien hemm il-President ta' Malta George Vella li tkellem dwar it-telfa li ġarrab in-nazzjon permezz tal-mewt tiegħu. Il-Prim Ministru saħansitra stqarr li minkejja li tlifna l-preżenza fiżika ta' De Bono, il-ħsibijiet tiegħu ser ikomplu jispirawna biex nilħqu l-aħjar livelli. Fi-stqarrija l-Partit Laburista sellem il-memorja tiegħu u sostna li hu ser jibqa' magħruf għall-idejat innovattivi u metodi teoretiċi. Il-funeral tal-Professur De Bono ser isir f'Malta filwaqt li fir-Renju Unit mistennija jsellmu l-memorja tiegħu f'ċerimonja. The whole point of thinking is to find and use good values or to change bad values, so values is key. And if the values are wrong to start with, no matter how good your thinking is, the answer will be wrong as well.